Il-kumment ta' l-ex-segretarju ġenerali nazjonalista ta' tmeninijiet Luis Galia dwar li l-Partit Laburista għandu kanser ġabu l-kondanna ta' bosta li mhux biss esprimaw ir-rabja għal dawn il-kummenti deskritti insensittivi, iżda anke ġabu l-uġieħ fost ħafna nies. Fu-l-medja soċjali spikkaw diversi kitbiet li fija urew lada pal dak li qal Luis Galia imqabbad mill-kap Adrian Delija biex jagħmel riformi fil-Partit Nazzjonalista. Fost dawk li kitbu kien hemm Antonella Rogers li sostniet li lilin mill-kuluri politiċi id-diskors ta' Luis Galia weġġa' ħafna. Aċċennat li ma kellux jintuża dak il-kliem biex tipprova tiskorja punti politiċi. Ninsab iktar mill-irrabjata ninsab iweġġa' li meta taddi minn daw l-affarijiet bħalma ħafna nies oħra jgħaddu minn affarijiet oħra ma f'dan rigward jiena mill-kanser għaddejt twettġak u twettġak ħafna xina nemmel li nerġanajt ma nidħolx fil-politika hemm ħafna kliem ieħor li tista' tuża biex taddi messaġġ lil ħadd ieħor. Rogers li ssiltet mal-marda tal-kanċer u tilfet l-omma bl-istess marda spiegat magħna kif id-diskors li semet il-ħadd fitħilha feriti. Jena metet li mamma tijaj bil-kanser sentejlu, waqt li jena etniġilat il-battalja u kolli ġifri tisat immaġin għaxi tħoss. Għalet kif il-diskors tal Luis Galia ma neżilx tajjeb ma' nies fil-Partit Nazzjonalista. Zgur li jena naf ħafna nies fil-partit u li zgur ma' neżilx l-omx tajjeb di. Luis Galia tkellem il-ħat waqt il-suppost analizi tal-gazzetti propju ftit tal-ħin qabel ma tkellem il-kap Nazzjonalista Adrian Delija. Huwa saħaq li l-Partit Laburista huwa partit marit u tieħ kemm ittieħ trattament tal-kanċer huwa partit marit. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Għandu kanser. Issa tista' tieħ ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marit. Partit marit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.